L-akbar periklu għall-investigazzjonijiet kontinwi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia huwa l-fatt li jekk dak li ġie allegat dwar id-deputat nazzjonalista u l-avukat parte ċivile Jason Azzopardi jirriżulta li hu veru. Jiġifieri li qed jiltaqa' mal-maġistrat inkwirenti Ent Nivella barra mill-awla tal-qorti. Stqarrew da ma' One News sorsi qrib l-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ li komplew isostnu li dan jista' jkollu riperkussjonijiet serji u kbar fuq il-każ li għadu miftuħ u li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin biex jiġi stabbilit il-possibilità ta' involviment ta' terzi persuni u l-mottiv wara l-qtil. Imkejjen oħra qalu ma' One News li l-avukat Jason Azzopardi jista' jkollu wkoll konflitt ta' interess kbir meta huwa qed jidher bħala wieħed mill-avukati parte ċivili fil-kumpilazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-istess ħin li huwa deputat parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex il-pożizzjoni tiegħu bħala avukat parte ċivili qed tagħtih id-dritt li jkollu aċċess għal kull prova li qed tinġabar fil-kumpilazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Matul l-aħħar ġimgħat permezz tal-immunità parlamentari l-avukat Jason Azzopardi għamel diversi allegazzjonijiet infundati u bla bażi fil-konfront tal-investigazzjoni li għamlet il-pulizija sa issa dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Liema allegazzjonijiet kienu ġew miċħuda kategorikament mill-korp tal-pulizija u anke s-servizzi tas-sigurtà. U għadu sal-lum il-ġurnata ma reġax ikkonferma jew irrepeta barra l-Parlament dak li huwa allega permezz tal-immunità parlamentari. Kien id-deputat laburista Roberta Bela li nhar l-erba' li għadda żvela li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi qed jiltaqa' barra mill-awla mal-maġistrat inkwirenti f'dan il-każ Ent Nivella. L-istess sorsi qalu ma' One News kif kwalunkwe avukat kemm difensur u anke parti ċivili qatt ma jista' jkollu kuntatt ta' dan it-tip u allegatament frekwenti bħalma qed jiġi allegat dwar Azzopardi. Huma saħħu li għalhekk l-avukat Jason Azzopardi għandu jiċċara b'mod mill-iżjed malajr dawn id-diċerji fuqu u jekk verament kellu dawn il-kuntatti mal-maġistrat Ent Nivella u għandu jgħid ir-raġuni li għalija u għamel dawn l-allegat kuntatti u dan sabiex l-investigazzjonijiet ikomplu għaddejjin b'mod tranquill. Fil-Parlament id-deputat laburista Roberta Bela wkoll qal li jistenna li Azzopardi jiċċara dak li hu qal dwaru sabiex ma jitqajmux iżjed dubji dwar l-involviment tiegħu f'dan il-każ. Is-sorsi ta' One News komplew jgħidu kif jekk hemm il-darba jirriżulta li dawn l-allegazzjonijiet huma vera, jiġifieri li Azzopardi qed jiltaqa' b'mod kontinwu mal-maġistrat, dan għandu jagħti spjegazzjoni u jiċċara għaliex qed jagħmel dan. Huma fakru kif kien Jason Azzopardi stess li talab lill-maġistrat li qed tippresjedi l-kumpilazzjoni dwar il-qtil ta' Caruana Galizia kopja ta' ritratti u filmati sensittivi li l-pulizija kienet ġabret brabta ma' dan il-każ u li ma' dokumenti Azzopardi stess kien qal fil-qorti li huwa riedhom għal Matthew Caruana Galizia. Iżda ftit tal-jiem wara li huwa rċieva dawn l-istess dokumenti dawn spiċċaw ippubblikati fil-midja internazzjonali.